Il-każ tal-mewt tal-immigrant illegali mill-Mali għajjem ċertu reazzjoni f'pajjiżna. Bosta wrew solidarjetà mal-immigrant illegali u l-qraba tiegħu, iżda oħrajn għażlu li b'mod dirett jattakkaw lill-immigranti illegali jew saħansitra lil kull min għandu ġilda ta' kulur differenti. Kummenti li qed qajmu bosta reazzjonijiet f'pajjiżna. Dan l-istazzjon tkellem mal-avukat Teris Komodini Kakija. Sfortunatament meta naraw razziżmu għaw Malta mal-ewwel nallegawha mal-immigrazzjoni irregolari fuq persuni li ġejjin mill-Afrika. Laqas jaddinna minn moħħna persuni immigranti irregolari li ġejjin minn pajjiżi ta' ġilda bajda. In-nuqqas ta' informazzjoni fuq il-kultura ta' dawn in-nies, fuq minn xi jgħaddu dawn in-nies u anke in-nuqqas ta' kuntatt ma' dawn in-nies naħseb bil-fors iwassal sabiex jikkrea ċertu biża' u dik il-biża' f'xi nies tikkrea wkoll xi ftit ta' mibeda. L-opinjonista Peppi Azzopardi jinsisti li dawn l-attakki ma jirriflettux il-pożizzjoni tal-poplu Malti, poplu li dejjem kien solidali u bidu miftuħa biex jgħin. Aħna nibqgħu poplu solidali u naħseb li m'għandniex niddiskutu jekk hemm xi ħadd li għandu bżonn għajnuna u jrid jidħol Malta, m'hemmx diskussjoni ħlief li salvaħ li tgħinu u li jekk għandu dritt isir parti mis-soċjetà. Ejja niċċelebraw id-diversità. Xi wħud saħansitra għażlu li jiktbu kontra persuni ta' ġilda ta' kulur differenti fuq diversi siti elettroniċi. ċertu kummenti li jkun hemm online iweġġaw għatix tibda tgħid ma possibbli daw in-nies qegħdin jitkellmu fuq in-nies. Iġbi daw jgħidulhom xadini pereżempju. Daw jgħidu jiktbu bisimhom ta' jgħidu ħalluhom jerqu, ibatuhom lura, għamlu poster li jiddefsu l-annimali ma' dawn in-nies u jagħmlu slogans illi jirrendu dawn in-nies. L-appell li bosta nies qed jagħmlu biex dawn l-attakki fil-konfront ta' immigranti illegali jew persuni ta' ġilda differenti jifqu minnu fih. Dan għaliex kulħadd hu uman u kulħadd għandu d-dinjità tiegħu.